Ġie ffirmat ftehim biex pajjiżna jospita t-tmien edizzjoni tal-logħob tal-Commonwealth taż-żgħażagħ fl-2027. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie ffirmat il-ftehim ta' kollaborazzjoni bejn il-Ministeru għall-Edukazzjoni, l-Isport iż-żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni, il-Commonwealth Sport u l-Commonwealth Sport Malta. Dawn il-logħob mistennija li jilqgħu fostna mal-1150 atleta ta' bejn l-14 u 18-il sena minn 74 territorju tal-Commonwealth li huma eliġibbli jipparteċipaw. Il-logħob li se jiġi organizzat f'faċilitajiet sportivi f'Malta u anke f'Għawdex se jkunu qed jaraw 8 dixxilpini sportivi, inkluż l-burdjar u l-water polo li se jiddaħħlu għall-ewwel darba, dan apparti logħob ieħor inkluż il-para-athletics u l-para-swimming. Il-President tal-Commonwealth Sport, Donald Trucare, innota dak kollu li joffri pajjiżna biex joħloq waħda mill-aqwa edizzjonijiet ta' dawn il-logħob. We believe that this is a testament to the